fil-pajjiż tagħna. Irridu nifhmu li dik is-sustainability li qed infittxu li rridu tinsab biss fin-naħla tal-Asja Maltija. Jiġifieri msejsa fuq dawk il-valuri li qed ngħidu fuq daw il-prinċipji u fuq l-importanza li għandna n-naħla tal-Asja Maltija u jeħtieġ aħna bħala gwardjani tagħha dan l-insett li jinsab fil-Gżejjer Maltin mod naturali nipproteġuh bħalma għandna nipproteġu flora u fauna. Ovvjament, ma għandna qed nitkellmu dwar in-naħla. Għax dak huwa l-aim objective prinċipali tal-fondazzjoni. Naħseb tkun qed tagħti spinta kbira lejn il-konservazzjoni holistika tan-naħla Maltija u marbuta magħha l-apikultura fil-Gżejjer Maltin. Min jixtieq jaf iktar għandhom website vera interessanti qed tidher bħalissa ġifieri tistgħu tidħlu, tistg'u taraw x'qed jiġri, x'mhux qed jiġri. Jiena taf ngħidlek Dylan, kemm nieħu gost li nara żagħżugħ bħalek, li tieħu tant interess f'xi ħaġa